Il-Gvern qed jalloka 600,000 euro bħala parti mit-tieni sejħa miftuħa l-Kunsilli Lokali bħala parti minn skema kofinanzjata minn fondi Norveġiżi. Dan tħabbar mill-Ministru José Herrera u Carmelo Abela flimkien mas-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzozzo Pardi wara l-ġimgħa li għaddiet ġew mħabbra l-proġetti f'erba' lokalitajiet. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru Herrera qal kif il-viżjoni tal-Gvern hija li l-Kunsill Lokali jkunu aktar b'saħħithom u permezz ta' din l-iskema qed jittieħdu miżuri favur iċ-ċittadini fil-komunità. Kunsilli jridu jkunu kunsilli urbani u jridu jagħmlu proġetti soċjali, ġifieri l-aktar kunsilli li huma vulnerabbli mill-aspett soċjali l-aktar li jiġu preferuti. U l-investiment jista' jsir fis-soċjal, fil-housing, spazji miftuħa. Il-Ministru Carmelo Abela qal kif din l-iskema hija miftuħa l 21 kunsill lokali li huma urbani. Ma jdejqux jersqu il-qudiem, naf li jista' jkun hemm diffikultajiet ta' natura prattika, il-mili tal-formuli u affarijiet li jmorru ma' wieħed kif jista' jkollu aċċess għal dawn il-fondi. U allura l-Aġenzija tal-Gvern il-Musek qed hemmhekk biex propju tagħmel ħajja faċli għal dawk li għandhom l-aspirazzjoni li applikaw u li finalment jibbenefikaw minn dawn il-fondi. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzozzo Pardi spjega kif il-lokalitajiet jistgħu japplikaw għal massimu ta' 100,000 euro. Permezz tal-Small Grant Scheme li ġejja mill-fondi Norveġiżi se jkun hemm numru ta' kunsilli lokali li jistgħu japplikaw għal diversi inizjattivi li jkun hemm grants ta' bej 25,000 għal 100,000 euro.